L-għodwa tajba. Illum il-ġimgħa 18 ta' Frar nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija minn Dun Franco Fenek li din is-sena jagħlaq 28 sena saċerdot. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fejn hemm l-imħabba u l-għaqda, Alla jinsab hemm. U fejn jista' jkun iżjed preżenti l-mulej jekk mhux f'ċelebrazzjoni bħal din li se tlaqqana miegħu fil-kelma u fl-Ewkaristija. Illum qegħdin niċċelebraw ukoll it-tieret dera tal-Madonna ġewwa Lurd, għalhekk inpoġġu ruħna taħt il-ħarsien tagħha. Ejjew fil-bidu tal-quddiesa, fil-waqt li rroddu ħaj lill-Alla, nitolbuh maħfra biex hekk inkunu nistgħu nilqgħuh bil-ferħ. Inti s-sliem tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-għid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq inna li tagħmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. X'jiswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma juriex fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi. Jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum u wieħed minnkom jgħidilhom morru bisliem, isħnu u kulu sa tiġbu. Bla ma jagħtikom dak li hu meħtieġ għall-ġisem, x'jiswa dan? Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun weħida u ma jkollix l-emil, tkun mejta fija nfisha. Imma xi ħadd jista' jgħid int għandek il-fidi u jien l-emil, urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Int temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew u dan ix-xjaten ukoll jemmnuh u jitredu. Imma kif ma tridx taf, iblaħ li int li l-fidi mingħajr emil hija firħa. Jaqgħu Abram missirna mhux mill-emil kien iġġustifikat meta offra lill-ibnu Iżak fuq l-artal. B'hekk tara kif il-fidi ħadmet it-tfid mal-emil tiegħu. U kif bil-ħila tal-emil il-fidi laħqet fl-aqwa tagħha u sseħħet l-Iskrittura li tgħid Abram emmen lil Alla u kien dan li ġġustifikah u għalhekk huwa msejjaħ ħabib ta' Alla. Taraw mela li l-bniedem ikun iġġustifikat bl-emil, mhux bil-fidi biss, għax bħalma l-ġisem mingħajr ruħu mejjed, hekk ukoll imejt tal-fidi mingħajr emil. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-mulej. Flimkien ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-mulej. Ħin il-bniedem li jibżam il-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu
Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek flimkien, ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-mulej. Ġitu għana jkunu f'daru, għal dejjem teqpa l-ġustizzja tiegħu, dawl fidlam ifeċċa t-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa flimkien, ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-mulej. Tajjeb il-bniedem li jħennu jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem teqpa t-tifkira tiegħu flimkien. Ħin il-bniedem li jitaxxaq bil-kmandamenti tal-mulej. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt minant missieri jien għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ leh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalva. Għax jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. Xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Għax jekk xi ħadd minn dan in-nisel żieni u midneb tal-lum qatt jistħi minni u minn kliemi, ben il-bniedem ukoll qatt jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli mqazza. Qalilhom ukoll: tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minnkom li qegħdin hawn li żgur ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-wassla tas-saltna ta' Alla monija bil-qawwa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ikolli nistqar illi mhux l-ewwel darba li aħna fiċ-ċelebrazzjonijiet tagħna jew fil-pritki tagħna nużaw kliem illi mhux dejjem ikun qiegħed jiftien minn dawk li qed jisimgħuna. Pereżempju, meta nsemmu il-kelma fidi, nistgħu nifhmu żewġ affarijiet. Nistgħu nifhmu dik il-fidi li aħna speċjalment nhar ta' Ħadd jew f'xi ċelebrazzjoni solenni nistqarru wara l-pritka, ġifieri il-kontenut tal-fidi. Jiena nemmen f'Alla l-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika huwa l-kontenut tal-fidi. U dan huwa importanti. Illa li ħafna drabi aħna naċċettaw anke tagħlim li ma jkunx f'konformità ma' dak li waslinna l-Evanġelju jew inkella li twaslinna l-Knisja. Imma dan l-arfien tal-fidi issa jrid iwassalna għal relazzjoni. Ħanieħdu eżempju. Jiena nista' nagħmellek żewġ domandi u nistaqsik x'taf tgħidli dwar missierek, u inti tgħidli meta twieled, tgħidli x-xogħol li jagħmel, tgħidli x'inhuma l-hobbies tiegħu, eċetera. Imma mbagħad nista' nagħmellek it-tieni domanda u ngħidlek inti x'relazzjoni għandek ma' missierek. U allura dak il-kontenut li inti taf fuq missierek issa jrid iwasslek anke biex tifhem tibni relazzjoni ma' din il-persuna żgħiża. Hekk ukoll ma' Alla.
Aħna jista' jkollna l-veritajiet tal-fidi, imma ma neqfux hemm. Speċjalment aħna li forsi nirċievu tagħlim sakemm għamilna l-griżma sa 10 snin ħafna minna llum ftit iżjed u nieqfu hemmhekk. Imma inħoss il-ħtieġa jien ukoll illum illi nkompli nitmantna. Għaliex inti ma tistax tgħid jiena kilt sakemm kelli 11-il sena, imma hemm bżonn li tibqa' tmantni ruħek. Fil-fidi wkoll tibqa' tisma', tistudja, taqra, tifhem. Imma mbagħad dak il-kontenut irid iwasslek biex tibni relazzjoni, biex ikollok ċoe il-fiduċja. Il-fiduċja. Il-kontenut għalinna l-qari tal-lum l-ewwel qari li smajna. Anke x-xitan jafu u jitriet, jitwerwer. Għax ix-xitan dak il-kontenut qatt mu se jwasslu biex jafda lill-Alla, jafu imma jaqafem. U jekk aħna naċċettaw il-kontenut biss kemm naf moħħi, allura jien inkun fuq l-istess livell tax-xitan biex ngħidu hekk. Illi naf, imma dak li naf mhux qed iwassalni biex nafda lill-Alla. U għalhekk nitlob għalija u għalikom ħuti kif talbu l-apostli mulej kattar fina l-fidi. ċoe din it-tip ta' fidi. Xi ħadd qal Alla huwa bilanċ għall-aġġ tal-bniedem għalih. Jiġifieri Alla jixtieq li l-bniedem ikun bilanċ għalih. U meta l-bniedem jien u intom inkunu bilanċ għal Alla, nieħdu s-sorpriża ta' ħajjitna, illa lix niskopru li Alla huwa bilanċ iżjed minna, li jiltaqa' magħna, li jibni relazzjoni magħna, biżżejjed inħarsu lill-Iskrittura u naraw kif Alla minn żmien għal ieħor sib modi ġodda kif ikun mal-bniedem, kif jibni relazzjoni mal-bniedem, anke meta l-bniedem is-supervja, anke meta ndawru darna leh, xorta waħda Alla jibqa' jfittex u jiġri warajk. U allura llum ngħidlek u ngħid lil innifsi taqtaqat qalbek. Hija l-ikbar tentazzjoni tax-xitan, mhux id-dnub. L-ikbar tentazzjoni hija li permezz ta' dnub li hu għodda iwassalna biex naqtaw qalbna fil-mixja tagħna. Mixja karatterizzata minn momenti ta' mħabba, ta' intimità, jista' jkun ikkaratterizzat anke minn momenti ta' djufija, ma jimpurtax. Il-mulej jafna, il-mulej jħobbna, il-mulej jibqa' jixxenna għalina, jibqa' jiġri warajna, jibqa' jinqeda bl-istess ċirkustanzi u bl-istess dnub tagħna biex iġalna nħossu l-bżonn tiegħu f'ħajjitna, biex jaqbadna dak l-aġġ illi nibnu din ir-relazzjoni sabiħa miegħu. Li mhux dejjem tkun faċli ħuti. Għalinna Ġesu x'inhu l-programm, min irid jimxi warajja jerfa' salibu. Illum it-tielet dera tal-Madonna ġewwa Lurd. Il-Madonna f'din id-dera qaltilha lil Bernardet, qaltilha mhux se nwedek ħajja faċli fuq din l-art, imma se nwedek il-ħajja ta' dejjem. Jalla aħna ngħixu r-realtà ta' kuljum fuq din l-art, imma fl-istess ħin kif kienet tgħid Santa Teresa, moħħna u qalbna diġà fis-sema. Hemmhekk hemm id-destinazzjoni tagħna meta l-mulej jgħidilna ejjew imberkin minn missieri, ħudu bwirtakom is-saltna li tħejjit għalikom. Fil-waqt nirringrazzjawk Missier Qaddis ta' din il-kelma ta' kuraġġ ta' faraġġ li inti tagħtina. Nitolbuk sabiex tilqa' dawn it-talbit tagħna. Aħna li bħala wliedek sejrin nresquhomlok. Nitolbuk l-ewwel nett mulej għall-Knisja tiegħek sabiex tkun fidila, l-arusa fidila lejn l-imħabba tiegħek. U frod din il-fedeltà tagħha lejk hija wkoll tħares lejn l-oħrajn bl-imħabba li bihom tħobbhom int. Nitolbu. Għal daw kollha mulej li għaddejjin minn kull xorta ta' tbatija. Għamel li din it-tbatija jieħdu opportunità sabiex juru l-awtentiċità tal-imħabba tagħhom lejk u fl-istess ħin dik it-tbatija joffruha għas-salvazzjoni tagħhom infushom u ta' tant terwieħ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bħall-apostli, kattar fina l-fidi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal daw kollha li għaddejjin minn kull xorta ta' tbatija u li rikmandaw ruħhom fit-talb tagħna jew għandhom bżonn it-talb tagħna.
aħna poġġuhom fil-qalb tiegħek mulej Ġesu għatihom il-faraġ, il-kuraġġ li għandhom bżonn u jekk kien ir-rieda tiegħek il-fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżis ħutna, rabatna u benefatturi tagħna mejtin, speċjalment dawk illi mietu f'dawn iż-żminijiet mingħajr ma kellhom il-faraġ il-konsolazzjoni tal-qraba tagħhom, sabiex inti mulej tħares li l-ġid li huma wettqu magħna fuq din l-art u da dan tagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew ħut impoġġu it-talb tagħna f'idejn Omna Marija hija li żgur qiegħda hawnhekk magħna titlob u tfaħħar il-bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju aħtifnilu glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fida ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajh ħebati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat-tilħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-eżis mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin Imqazza, Omm Alla u Ommna Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew minn qalbna nitolbu talba li għallimna u ridna ngħidu Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati slim u laqda li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ħuti danu Ġesu il-ħaruf Alla li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħen jien aħna mistiedna għall-ikla tiegħu. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt b'kelma waħda u ruħu tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' Missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba ta' Rożarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna lik jisma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna b'nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru ta' tbatija, Ġesu jagħmel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u jereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru ta' tbatija. Ġesu jiġi marbut mar-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu ġie nkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru, Ġesu jiġi mowwi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru. Ġesu jiġi mislu fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jismat tal-btana, dak li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik li l-kinajtu għalli xaħna turufnatu li teva, li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolf u f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tana, dawar lejn dawk lajnejn tijak tal-ħnina. Urina wara dan il-turufnament il-ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġine Marija. Amen. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina.
Sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', اطلب علينا Sultana mtella s-sema, اطلب علينا Sultana ta' Rużarju Mqaddes, اطلب علينا Sultana tal-familja, اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. هن لينا Itlob għalina qaddisa u Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatel ilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turrokku, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani. اطلب علينا Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla l-Alla. O Alla, inti f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda il-frott tal-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima,
Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.